kom jiena rrit titilfu xi ċans ħadd ibatu dawk l-SMS u anke biċ-ċans li tirfu. Uħdejja għandi l-illużjonista għadu żgħir, għadu żgħir. Lil Mr. Morgan! Kif għandna Morgan Kolossew? Skola Kolossew? Dak l-importanti skola Kolossew. Però llum Morgan qiegħed hawnhekk ħajamilli waħda ta' Harry Potter. Uż vera. Smajt li għandek immaġinazzjoni tajba inti. Iva, iva, nħobb nimmaġina kieku vera. Mela, li nixtieqek tagħmel huwa li nixtieqek timmaġina xi ħaġa ta' valur, all right? Okay. Mela, hija ngħidu xi ħaġa ta' valur ittir fl-arja, invisibly, all right? Hija ngħidu xi munita, eżempju. Nixtieqek tieħu dik il-munita invisibly u tħallija f'idejja hawnhekk. Mela ħa naqbada? U ħallija f'idejja hemmhekk. Mela din hija il-munita l-invisibli li inti qed timmaġina. Ros. U ħanieħu din il-munita u ħanħallija f'idejja hekk. U jekk aħna nimmaġinaw li din il-munita l-invisibli iżżir viżibbli issa, mela nixtieqek timmaġina li issa f'idejja għandi munita viżibbli. Sewwa. Nista' naraw daqsxejn li dik il-munita verament tiġi viżibbli. Okay. Għandna munita. Mamma mia, prost, eh? Grazie. U jiena nġib il-muniti meta ma naqlax biżejjed pocket money għal-weekend. Jiena toġobni, jiena toġobni Morgan, probablement ħanżommok miegħi, jien mammi tista' tgħidi la baj. Għal meta jkun li bżonn il-muniti. U ħanurik effett ieħor li jinvolvu daw il-karti issa. Issa, għallum għandi sorpriża għalikom, alright? Ħanallimkom kif tagħmlu trick. Mela, dal-marker m'għandix bżonnu, allura ħana tibdil. Tagħmlu lek jiena tajjeb? Hekk tajjeb. U ħaniftaħ dawn il-mazzkarti, ok? Hekk. U ħanħawadhom daqsxejn, alright? U nixtieqek toqqafni fejn ħanħawadhom. Ok. Alright? Nixtieqek toqqafni. Stop. Hekk, alright. U nixtieqek terġa' toqqafni ħalli nażlu karta, alright? Ok. Mela għidli stop fejn trid. Stop. Emmek. Din hija l-karta li għażil. Sewa. U nixtieqek tara, jiena ħanħares lem, ħalli sur ma narax xi il-karta. U nixtieq li l-kulħadd sabiex jibqa' jimmemorizza dik il-karta. Ok? Proset. Issa, il-magician ħawad ftit il-kartijek, mela ħan fejmkom daqxejn. Mela darba kien hawn magician li jurini din it-trick u bekk jiena tħalt fil-maġija. Mela dal-magician li għamel u għalli induna l-karta tijak dejjem ħallija fil-qiegħ. Dik hija l-karta tijak. Proset. Mela l-karta tijak dejjem ħallija fil-qiegħ. Iħawad kemm iħawad l-karti dejjem l-karta tijak. Irnexxielu iħallija fil-qiegħ. Alright? Mbagħad li għamel dan il-magician u għalli ħall kaxxa li fija m'għandha xejn kif qed naraw hemmhekk. Alright? M'hemm xejn ġol kaxxa. Ħall kaxxa u poġġa l-karti kollha ġol kaxxa. Waqt li nixtieqek tiftaħ il-marker jekk jogħġbok. Proset iva. U ħanagħlaq waħda l-kaxxa hekk u ħanieħu l-marker u ħanpinġi xi ħaġa li isa bib, alright, għan pinġi bib. Ok. Għax il-magician minar ma jena indunajt dan pinġa bib, alright? U nishtiqek terġa talaq il-marker. Mela għawnek jena għadni kem pinġejt bib fuq il-kaxxa. U minar jena mandunajt, il-magician faqqas u bajħ u dal-bib sar reali. U fetaħ dak il-bib u nistaw naraw il-karta minn ġewwa. Proset. Mela jien, il-karta tijak hija Six of Clubs? Iva. U hekk il-magician irnexxielu jsib il-karta tiegħi. Proset. Iżda mbagħad biex ħadd ma jinduna x'għamel, reġa' għalaq il-bib hekk, faqqas u bajħ, naħħa l-karti kollha minn ġol mazz u dak ħassar il-bib. U hekk nistgħu naraw li l-kaxxa issa m'għandix iktar bibien u nixtieqek tiċċekkja. Grazzi. Mamma mia, Morgan! Eh? Verament proset, eh? Grazie. Verament proset. Grazie ħafna, Morgan, ovvjament, intom telespettaturi, stajtu wkoll, tgawdu minn dan it-talent, żagħżugħ, ovvjament, ta' għadu żgħir ħafna, Morgan, imma ħajkun wieħed minn dawk l-illużjonisti verament bravi wkoll waqt il-programm tagħna. Fakkarkom fil-paġna tagħna ta'